Huwa kkalkulat li s-sena li għaddiet pajjiżna konsma mal-50 miljun litru ta' ilma, medja ta' 20 miljun minnhom għall-użu fir-residenzi u l-bqija marru għal skopijiet ekonomiċi u industrijali. Fl-aħħar jiem ngħatajna l-opportunità li nżuru l-akwifikaturi f'Tabakkja f'Ħażebuġ, iżda mhux qabel li ngħatajna lezzjoni minn Silvio De Bono li huwa l-Operational Manager tas-sit dwar il-miżuri neċessarji tas-saħħa u s-sigurtà tal-post u l-użu tal-ilbies protettiv. Il-klorin jingħalaq biex aħna nevitaw li konna gas klorin u isfel. Plassek niżlu ġiex monitors magħna l-isfar huwa tal-ossiġenu biex nkunu nafu għawx ossiġenu tajjeb u anke xi tip ta' U spjegalna kif dawn l-akwifikaturi li jinsabu ma' 30 solar taħt l-art huma uniċi fl-Ewropa u nħolqu fil-ħamsinijiet kemm bl-użu ta' splussivi u tħaffir bl-idejn. Is-sit huwa konness b'kollox ma' 6 mini. Fihom about 450-500 meters kull waħda, b'eċċezzjoni ta' waħda li hija ta' Gandja li minnaw fija 3 kilometri u tinfet ma' pumping station oħra ta' Gandja. De Bono kompla jispjegalna kif l-ilma jinġabar mill-akwifikaturi fejn imbagħad jiġi trasportat lejn il-ġibjun f'Taqali. Huwa fakkar li huwa kruċjali li tiġi monitorjata l-kwalità tal-ilma li tittella, inkluż b'testijiet fil-laboratorji biex il-konsumatur jirċievi ilma ta' kwalità għolja u sigura. Huwa qal li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed tagħmel investiment kbir fl-impjanti ta' reverse osmosis biex ikunu aktar effiċjenti. Fakkar fl-investiment fl-impjant tal-Ħondoq f'Għawdex li jisset jissupplixxi l-ilma lill-Gżira stess, filwaqt li jkollu l-kapaċità li wkoll jipprovdi ilma l-partijiet ta' Malta. B'hekk Għawdex ma baqax jiddependi fuq l-impjant taċ-Ċirkewwa. U għatem jgħid fuq il-pjani li qed isiru biex Malta jkollha kwalità dejjem aħjar tal-ilma tal-pjan. Aħna din nifirxu iżjed bħala groundwater ma' Malta biex innaqsu l-abstraction minn kull sors. Ħalli kemm jista' jkun l-ilma tal-groundwater inżommuh fi stat tajjeb. Finalment mitlub jikkumenta dwar il-post partikolari tax-xogħol tiegħu, l-Operational Manager f'Tabakkja qalilna li dan jimmeravilja lil kull min ikollu l-opportunità li jinżel fih. Uniki ġo Malta, plasek ġo l-Ewropa wkoll li daw il-galeri sedin kif huma u ġelli ġew nies barranin u jibqgħu tal-meravilja x'kien tarhom imħaffrin, dritti. Għaw isfel ġo li ma tajdaw kif għamlu.